L-ittri nsibuhom f'diversi għamliet, uħud b'darhom dritt xema, oħrajn b'żaqhom imdendla u oħrajn b'xi bozza fuq rashom. L-ittri tal-alfabet insibuhom ukoll żgħar u kbar. F'din ir-rokna tal-lum se nħarsu lejn meta għandna u m'għandniex nużaw l-ittri kapitali. Uħud mir-regoli huma bażiċi tant li ħafna minna diġà jafuhom. Pereżempju li l-ittri kapitali għandhom jintużaw fil-bidu ta' sentenza u għall-ismijiet ta' persuni, annimali, postijiet jew oġġetti. Ngħidu aħna Alan u Nadine, Fido u Xummiemu, In-Naxxar u San Ġiljan u Apple u Samsung. L-ittri kapitali jintużaw ukoll għall-ismijiet tal-ġranet mit-2 sal-Ħadd u għall-ismijiet tax-xhur minn Jannar sa Diċembru. Nużawhom ukoll għad-direzzjonijiet tal-irjieħ bħal tramuntana, il-Lvant, nofsinhar u punent. Sitwazzjonijiet oħra jeħtieġu aktar attenzjoni. Ngħidu aħna meta jkollna sentenza f'diskors dirett. Pereżempju, l-għalliema qaltilna l-ewwel is-saħħa. F'dan il-każ kemm l-għalliema kif ukoll l-ewwel huma kapitalizzati. Għandna nikkapitalizzaw ukoll it-titli tal-kotba u ta' pubblikazzjonijiet oħra. Ngħidu aħna id-denfil, Awsalla, jew bejħaltej. L-ittri l-kbar nużawhom ukoll f'ismijiet ta' karigi segwiti mill-isem propju. Ngħidu aħna il-Prim Ministru Abela jew il-Papa Franġisku. U meta nużaw kariga sabiex nirreferu għall-individwu mingħajr ma nsemmu ismu. Ngħidu aħna l-isqof. Anki t-titli mqasra jiġu kapitalizzati. Bħal meta nirreferu għad-Dott Chris Barbara jew il-Prof Charmaine Gauci. U laqgħet insemmu t-titli mqasra, tajjeb ngħidu li l-istess jott għall-akronimi. Pereżempju WK għal wara Kristu u AINMU għall-Għaqda tal-Malti Università. Il-kapitalizzazzjoni nsibuha użata wkoll għall-ismijiet ta' movimenti, għaqdiet u reliġjonijiet, għall-membri tagħhom u għall-aġġettivi mnisla minnhom. Pereżempju, Kattoliċiżmu, Kattoliċi, Kattoliku jew Kattolika u Islam, Misilmin, Musulman jew Musulmana. L-istess japplika għal aġġettivi mnislin minn ismijiet ta' postijiet bħal Ewropej, Awċin u Mostin. U laqgħet nirreferu għal postijiet, irridu ngħidu wkoll li l-ismijiet ta' postijiet preferenza għal ġeografija wkoll jinkitbu kapitali. Ngħidu aħna il-Baħar Mediterran, il-Gżejjer ta' San Pawl u l-Muntanja Everest. Sabiex inkunu nafu nħadmu sew l-ittri kapitali, irridu nitalmu wkoll meta m'għandniex nużawhom. Fil-każ tal-istaġuni u s-sekli, għandna nużaw biss l-ittri żgħar, pereżempju r-rebbija u l-ħarifa u s-sekli 19 u 20. L-istess jott tal-muniti, minkejja li nkunu qed nitkellmu fuq il-kapital, għaldaqstant għandna nikdbu euro, dollaru u lira sterlina mingħajr ittri kbar. Fl-aħħar nett, l-ismijiet komuni ta' annimali, ħxejjex u kimiki ukoll iridu jinkitbu bit-ittri żgħar bħal fawrat, sardinell u ċomp. Importanti ħafna li aħna nikdbu inżommu dawk il-punti f'moħħna. Inkella nispiċċaw nagħmlu taħwida kapitali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.